Malta u l-Libja komplew isaħħu l-kooperazzjoni tagħhom fil-qasam tas-sigurtà marittima u l-ġlieda kontra traffikar tal-persuni permezz tal-konsenja tal-Petrol Boat għal kifaħ lill-awtoritajiet Libjani wara li din sarula t-tiswijiet f'pajjiżna waqt ċerimonja organizzata l-okkażjoni l-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield iddeskriva l-konsenja tal-bastiment bħala pass importanti fir-relazzjoni fit-tul bejn iż-żewġ pajjiżi u enfasizza li Malta u l-Libja għandhom interess komuni li jiżguraw is-sigurtà u l-istabbilità fil-Mediterran. Il-Libjani huma partners importanti għalina diġà sar ħafna xogħol irridu nkomplu nibnu fuq it-tajjeb illi sar għaliex il-ġlieda kontra l-immigrazzjoni irregolari trid issir b'joint efforts bejn kulħadd. Dwar ix-xogħol fuq il-Petrol Boat Libjana l-Ministru Malta qal li dan l-investiment juri l-impenn ta' pajjiżna lejn is-sigurtà marittima filwaqt li s-sfidi tal-migrazzjoni jistgħu jiġu indirizzati biss billi jiġu trattati wkoll il-kawżi li jwasslu lin-nies jitilqu minn pajjiżhom u enfasizza fuq ir-rwol kruċjali ta' Malta bħala pont bejn Ewropa u l-Afrika ta' fuq favur il-promozzjoni ta' dialogu u l-kooperazzjoni fir-reġjun.